It-tbassir se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Ejja Bett. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Antonello beda jselmilkom u jagħtikom merħba 28 programm mis-sensiela it-tbassir. Fit-tmiem il-ġimgħa il-kampjonat jew Health Malta Premier jista' jkun li jtina xi ftit verdetti. Dan għaliex fiċ-Championship Pool jekk nhar is-Sibt fil-5 Florjana jiksbu almenu punt mill-konfront tagħhom kontra Valletta, Florjana ikunu rebħu il-kampjonat tal-ewwel sitta bis min-naħa l-oħra derbi wa dejjem derbi, Valletta żgur li għadhom biċ-ċans li jispiċċaw fit-tieni post u se jippruvaw jagħmlu minn kollox biex jirbħu il-konfront kontra il-ġirien Florjana u anke wkoll xi ftit iħassru l-festi tal-Furjaniżi jekk kif din il-ġimgħa huma se jkunu qegħdin jiċċelebraw il-festa ta' San Pupulju. Min-naħa l-oħra fir-relegation pool it-taqtija tkompli tisħon għaliex għandna 3 logħbiet fil-Gozo Stadium li huma mill-aktar interessanti. Hibernians kontra Birkirkara is-Sibt fis-Satej, Tarxin Rainbows kontra Zabbar St. Patrick il-ħadd fis-Satej, Mosta kontra Slima Wanderers il-ħadd fil-5, 3 logħbiet li jintlabu ġewwa l-Gozo Stadium. L-iktar logħba importanti fil-fema tiegħi naħseb hija dik bejn Birkirkara u Hibernians. Birkirkara li jinsabu it-tieni fil-kampjonat tal-aħħar 6 b'16 punt, Hibernians it-tielet b'12 biss warahom hemm Zabbar St. Patrick u Tarxin Rainbows b'10 u Mosta b'8. Hibernians ilhom ma jirbħu 9 logħbiet u anki kontra Birkirkara riċenti fil-kampjonat mhux li kellhom xi rekord tajjeb. Dan ifisser li l-pressjoni qiegħda kollha fuq Andrea Gius u fuq it-tim Paulist biex iġib 3 punti li jistgħu jaqtaw xi ftit tal-polemiċi li hemm bħalissa anke fost il-supporters ta' Hibernians kif ukoll iresquhom iktar lejn is-salvazzjoni u post fil-kampjonat Premier tas-sena li għaddiet. Kampjonat Premier illi s-sena d-dieħla jista' jkun li jkollu tim ġdid. Dan għaliex fit-tmiem il-ġimgħa, preċiżament nhar il-ħadd fit-3 jingħalaq il-pool tal-promozzjoni għal kampjonat BOV Challenge. Balzano Swieq United attwalment għandhom 45 punt u se jisfidaw lil Melita fil-Victor Tedesco Stadium u lil Vgura United fiċ-ċentinarju rispettivament. Jittamaw f'xi pass falz ta' Balzan jew Swieqi se nsibu l-Birza Buġu St. Peters li b'43 punt ser ikunu qed jilagħbu kontra is-Sirens fil-Luxor Stadium. Min bejn Balzan, Swieqi u Birza Buġa ser nixxielu jikseb il-promozzjoni mal-kbar. U fuq kollox kapaċi Swieqi jew u Birza Buġa jiktbu l-istorja u narawhom għall-ewwel darba iħabtuha mal-kbar fl-istaġun li ġej. Dan bla ma ninsew illi s-Sibt fl-4:30 fil-Victor Tedesco Stadium Zebbuċ Rangers u Marsa se jkunu qegħdin jilagħbu konfront dirett kontra ir-relegazzjoni. Zebbuċ Rangers għandhom 19, Marsa għandhom 16, għalli pratikament il-Marsa trid tirbaħ bil-fors biex imbagħad tisforza decider ieħor kontra Zebbuġin biex naraw min se jakkumpanja lill-imtarfa fil-kampjonat nazzjonali amatorjali wieħed. Jien se naqaf hawnhekk wara dawn il-reklami se jkollna il-preview tal-futbol internazzjonali flimkien ma' Roberto De Brincat u mbagħad se taraw il-previżjonijiet tiegħi għal futbol lokali kif ukoll il-kwoti li qed joffruna l-sponsors tagħna Ejja Bett għal dak li jidħol il-logħbiet li Roberto se jkellimkom fuqhom fejn jidħol futbol internazzjonali. Bħal dejjem infakkarkom biex tilagħbu b'mod responsabbli mal-isponsor tagħna Ejja Bett. Udu ħsieb. EjjaBett.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. EjjaBett.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Nirringrazzja l-Antonello u issa ngħaddi għal tbassir mill-kampjonat Premier Ingliż
u mill-kampjonat tas-Serja fl-Italja. Kampjonat Premier Ingliż li ovvjament miexi li l-aħħar fażi tiegħu u dan il-weekend għandna l-partitissima nista' nsejħla decider għar-reb tal-kampjonat bejn Manchester City u Arsenal u logħba oħra mill-aktar interessanti hija dik bejn Chelsea u Manchester United. City kontra Arsenal kifet hija decider. Is-City għandhom logħba inqas mill-Gunners u ovvjament rebħa f'dan il-konfront terġa' tiftaħ kompletament beraħ it-taqtija għar-rebħ tal-kampjonat Ingliż. Arsenal wara ż-żelqa li kellhom f'darhom kontra Bournemouth fil-tmiem il-ġimgħa li għaddiet, ovvjament tefgħu il-pressjoni kollha fuqhom qabel dan il-konfront mill-aktar delikat ġewwa l-Etihad Stadium u din it-telfa kontra l-Bournemouth ovvjament mrat aspirazzjonijiet ta' Arsenal jieħdu daqqa ta' ħarta kbira meta fil-ġimgħat li għaddew huma deru resqin b'mod konvinċenti lejn reb tal-kampjonat li ilu snin ma jmur ġewwa l-Emirates Stadium. Min-naħa tas-City, ovvjament biż-żelqa li ħadu Arsenal reġgħu kabbru it-tamit tagħhom li jirbħu l-kampjonat minn din il-logħba xejn nhar minn 3 punti ma jissodisfhom u id-bassir tiegħi għal din il-logħba huwa dak ta' rebħa għal Manchester City. Chelsea kontra Manchester United, żewġ timijiet li ġejjin minn żewġ telfiet li ovvjament xekklu kemm xejn l-aspirazzjonijiet tagħhom li jiksbu post fil-UEFA Champions League fl-istaġun li jmiss. Naħseb li kbar sorpriża kienet it-telfa ta' Manchester United f'darhom kontra Leeds. Ħadd ma stenna li United ifallu it-3 punti minn dan il-konfront li kien jarhom isaħħu aktar posthom mal-ewwel erba' fil-klassifika filwaqt li Chelsea wara il-bidu kemm xejn pożittiv li kellhom meta bidlu l-coach fil-bidu tas-sena issa jidher li reġgħu qabdu triq ta' diżappunt u ovvjament din il-logħba naħseb li wkoll tista' titqies bħala decider għal min minn daw iż-żewġ timijiet jista' b'xi mod jispiċċa mal-ewwel erba'. Jiena d-bassir tiegħi għal din il-logħba ħajkun dak ta' draw. Mill-kampjonat Taljan, żewġ logħbiet interessanti, it-taqtija s-sarreb tal-kampjonat kważi hija mitmuma. Għal daqstant l-iktar żewġ logħbiet interessanti li nara huma Roma kontra Atalanta u Juventus kontra Bologna. Roma kontra Atalanta, żewġ timijiet li bħalissa jinsabu barra mid-żona ta' Champions League, żewġ timijiet li jinsabu wara xulxin fil-klassifika u ovvjament għalkemm it-tamit tagħhom li jiksbu post mal-ewwel erba' huma kemm xejn remoti, 3 punti minn dan il-konfront jarhom jitfgħu pressjoni fuq Juventus u fuq Como li jinsabu r-raba' u l-5 post rispettivament. L-ambjent fil-klabb ta' Ruma jidher li huwa kemm xejn turbolenti fejn Claudio Ranieri u Giampiero Gasperini jidher li mhux qed jaraw għajn majn u dan ovvjament qed jaffettwa wkoll l-armonija fid-dressing room filwaqt li Atalanta wara t-telfa li sofrew kontra Juventus f'darhom fit-tmiem il-ġimgħa xejn nhar mit-3 punti minn dan il-konfront ma jissodisfhom biex iżommu l-pass sal-post fl-Ewropa. Jiena id-bassir tiegħi għal din il-logħba huwa dak ta' draw. Juventus kontra Bologna, Juventus li issa jinsabu fir-raba' post, filwaqt li Bologna jinsabu aktar l-isfel fil-klassifika. Juventus li ovvjament iridu jiksbu 3 punti biex iżommu il-pass għal post fil-UEFA Champions League u anke jittamaw f'xi żelqa ta' Milan biex ikunu jistgħu wkoll jitfgħu pressjoni iktar fuq ir-rossoneri li ovvjament tilfu l-ambizzjoni għar-reb tal-kampjonat u issa qegħdin f'periklu li jistgħu wkoll ifallhom minn post fil-UEFA Champions League filwaqt li Bologna ċ-ċansijiet tagħhom li jiksbu post fl-Ewropa wkoll huma kemm xejn remoti, kellhom naħseb staġun kemm xejn diżappuntanti fil-kampjonat għal daqstant Juventus nagħmilhom bħala favoriti li jiksbu it-3 punti minn dan il-konfront. Jiena dan li kelli għalikom illum, nfakkarkom li dan il-programm huwa miġġub lilkom permezz ta' Ejjebet
Nirringrazzjakom bħal dejjem tal-attenzjoni u nsellmilkom. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli.